David Gonzi huwa suspettat li jinsab fiċ-ċentru tal-każ dwar kumpaniji tal-gaming u ħasil ta' flus immexxija mill-mafja ta' 'Ndrangheta li hija organizzazzjoni mafjuża bbażata f'Kalabrija fl-Italja. Isem David Gonzi li huwa l-liben tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi huwa fost 128 persuna, kważi kollha Taljani, suspettati minn investigaturi Taljani. Fid-dokument tal-investigaturi ta' 700 paġna li għandu fideh One News, isem David Gonzi jissemma bosta drabi. Dan bħala azzjonist f'GVM Holdings, kumpanija assoċjata ma' Gonzi Associates and Advocates. David Gonzi għandu terz tas-sem u d-direzzjoni ta' GVM Holdings, kumpanija li tipprovdi servizzi fiduċjarji. L-investigazzjoni Taljana semmi b'mod ċar lil David Gonzi fosthom li bis-servizz tiegħu offra appoġġ istituzzjonali. Ir-rapport ta' investigazzjoni jgħid ukoll li David Gonzi kien fil-quċċata ta' piramida ta' kumpaniji multinazzjonali li ntużaw bħala paraventu biex isiru attivitajiet kriminali. L-investigazzjoni li kienet meqjusa bħala kisba importanti biex jitkisser ċirku mafjuż fis-Sqallija tajt ukoll li David Gonzi jista' jitqies bħala fiċ-ċentru ta' triangolu ta' negozju kriminali fuq skala internazzjonali u li jeħtieġ li jintefa' aktar dawl fuqu. Sa dan it-tant fis-stqarrija, David Gonzi ċaħat li jinsab fiċ-ċentru tan-netwerk ta' kumpaniji mafjużi u qal li l-investigazzjoni għamlet żbalji ċari. David Gonzi qal li awtoritajiet Taljani għadhom ma kellmuhx u li diġà ħa azzjoni sabiex jipprovdi l-informazzjoni kollha lill-awtoritajiet Maltin. Gonzi qal li kien biħsiebu li jikkuntattja lill-Pulizija Maltija u Taljana sabiex jiċċara il-pożizzjoni tiegħu.